Mela il-mod kif inti iġġib ruħek. Dil-bidla sieħa fil-mentalità metanojja din hija l-penitenza. U aħna fiex iridu nagħmlu penitenza. Għab nispjega b'dan il-mod maħbubin tiegħi. Ejjew il-kol kemm aħna verament fil-kuxjenza tagħna niskopru x'inhu id-dnub tagħna. Meta inti tiskopri x'inhu d-dnub tiegħek, imbagħad tista' tibda tagħmel penitenza. Nixtieq però f'dan mument nagħmel differenza bejn id-dnub u d-dnubiet. Aħna nagħmlu dnubiet, però wara d-dnubiet tagħna insibu li hemm ċertu eruq illi dak huwa d-dnub prinċipali tiegħi. Pereżempju fejn naf jiena, id-dnub prinċipali tiegħi jista' jkun is-supervja. Imbagħad frott ta' hekk toħroġ pereżempju l-ġlied, toħroġ in-nuqqas ta' rispett, in-nuqqas ta' tolleranza. Fil-waqt li nuqqas ta' rispett, nuqqas ta' tolleranza, ġlied huma dnubiet, id-dnub huwa supervja. Issa l-Knisja fl-erf tagħha matul is-sekli appreżentatilna dak li jessejħilha fil-Katekiżmu tal-Knisja Kattolika is-seba' rjus ta' dnubiet il-mejta. Dak minnkom li intom avvanzati fl-età, naħseb qabel kienu pridkata ħafna aktar. Huwa dispjaċir u nuqqas li l-lum il-ġurnata ma jissemmewx għaliex fir-realtà jibqgħu dejjem validi. Huma s-seba' irjuż ta' dnubiet il-mejta li huma fil-qalb tal-bniedem. Jiġifieri bħal mija lejra, bħal mija l-gula, bħal mija l-vanaglorja, bħal mija s-supervja, bħal mwalas. Allura irridu naraw eżisti li mu ħanidu hekk dik l-attitudni dnub prinċipali tiegħi li minnu ħerġin dnubiet oħrajn. U dina trid mument ta' talb, disċerniment, gwida spiritwali, għajnuna tal-konfessur, konfront qudiem il-kelma talla, skrutinju sew tal-kuxjenza tiegħek, sabiex taraf li mu id-dnub partikolari tiegħek. Meta mbagħad taraf x'inhu, allura l-istedina hija li inti taħdem kontra dak id-dnub partikolari tiegħek. Dik tagħmel il-parti tiegħek u dik tkun il-penitenza. Jekk inti dnub partikolari tiegħek huwa l-vanaglorja, allura trid taħdem fuq l-umiltà. Jekk inti dnub partikolari tiegħek huwa s-supervja, allura inti mbagħad trid taħdem fuq l-umiltà. Jekk id-dnub tiegħek huwa l-gula, allura mbagħad inti taħdem fuq ir-rażan. Jiġifieri trid tiskopri verament quddiem Alla x'inhu dak id-dnub li lek jasrek ħalli taħdem kontrih. Franġisk tas-Sisi eżistijaj, prinċipali tiegħu kien il-vanaglorja u l-indifferenza. Ma kienx ġuvna ħażin. Ma kienx ġuvna ħażin Franġisku tas-Sisi. Ma kienx ġuvni li jitraskura d-dimiet tiegħu, ma kienx ġuvni kontra l-Knisja, ma kienx ġuvni li fejna fin joħodha kontra l-ġenituri tiegħu. Però iva, kien ġuvni li kien ibata ħafna mill-vanaglorja. Kien jgħidulu bħala r-re tal-ballu, kien ring leader, kien party organizer kien kullum fi żminijietna. Kien rid ikun famuż, rid ikun fiċ-ċentru ta' kollox. U b'xi mod kien xi ftit indifferenti anka bej wieħed u ieħor anke daqsxejn lejn il-ġenituri tiegħu. Huma karatteristiċi li nsibuhom anke f'żgħażagħ llum il-ġurnata eżistijaj. San Franġisk quddiem ir-realtà tal-kelma t'Alla, quddiem l-esperjenza ta' Kristu li kien qed jagħmel, il-mulej jrid jaħdimlu kontra din il-vanaglorja kbira tiegħu. U kif? Billi ħadu qalb il-Lebrużi. U interessanti eżistijaj, il-Lebrużi għal San Franġisk kienu persuni li huwa kien jistmerrom ħafna. Jgħidulna r-rakkonti tiegħu illi minn ġixmil il-bot Franġisku kien isott imnieħru biex ma jxomx ir-riħa tal-Lebrużi, ir-riħa l-intina tal-mard tagħhom. Daqshekk il-Lebrużi kienu jimbuttawh, daqshekk kienu jinżlulu morr fil-ħajja tiegħu li kien jaħrabhom. Li hu sabiħu interessanti meta niskopru San Franġisk kellimna b'dan il-mod maħbub minn tiegħi huwa li San Franġisk ma jgħidx li dak li kien jifirdu mill-Lebrużi in-nuqqas ta' kuraġġ tiegħu milli jkun mal-morda. Ma jgħidx li d-delikatezza tiegħu u l-finezza tiegħu kienet tifirdu minn mal-morda. Ma jgħidx li kien l-istatus soċjali tiegħu li kien jifirdu minn mal-Lebrużi. Ma jgħidx li kien missieru u ommu l-familja tiegħu li kienet tifirdu minn mal-Lebrużi. Ma jgħidx li kienu l-ħbieb tiegħu li kienu jifirduh minn mal-Lebrużi. Ma jgħidx li kien id-dardir tal-istonku li kien jifirdu mal-Lebrużi, però jgħid ġisimgħuha billi jien kont ngħix fid-dnub. Id-dera tal-imġiddem kienet għalija wisq ta' min jistmerra.
San Franġisk jidentifika li l-firda li kien hemm bejnu u bejn il-lebrus kien id-dnub. ċe ma kienet xi ħaġa barra minn Franġisku, però kienet xi ħaġa interna fi Franġisku. Il-bniedem li ma rridx jitħallat ma' ħaddieħor, il-bniedem li huwa fil-vana glorja, dak kienet ibbedu mill-bniedem li kien lebrus fi żmienu. U naħseb din eżistijaj hija talima kbira għalina llum. Aħna fir-realtà x'inhu li jifridna minn persuni oħrajn? Fir-realtà x'inhu li jifridna minn persuni bi bżonnijiet partikolari fis-soċjetà tagħna? Fir-realtà x'inhu li jifridna minn ċirkustanzi li aħna nkunu għaddejjem minnhom? L-iskużi huma dejjem barra minnek, huma wliedek, huma żewġek, huma martek, u l-bost tiegħek fuq ix-xogħol, huma sħabek, huwa l-mart, huwa t-temp, huwa dak kollu li barra minnek. Jew fil-verità huwa dak li hemm ġewwa fik, id-dnub, minħabba dnub li jien kont fih jgħid, kienu ġbija tagħhom kienet għalija ta' min jistmerra. ċ-dnub kien jagħmih il-Franġisku b'tali mod li huwa ma setax jara lil ħaddieħor. Kien għamel fih innifsu fil-vanaglorja tiegħu. U jista' jkun eżistijaj li dawn id-dnub tagħna wkoll illum li aħna se nġibu ħafna skużi fuq persuni oħrajn, ħafna skużi fuq dak li qegħdin ngħixu. Ir-realtà ta' dnub tinsab fil-qalb tiegħek. U llum inti mistieden li taffronta il-verità li hemm f'qalbek. Li tieqaf taħrab minnek innifsek imma tidħol daħla ġewwa fik u tirrealizza d-dnub li hemm fik u mhux f'ħadd ieħor barra minnek. Toqgħod iġġib skużi, ammetti li int midneb, ammetti li hemm id-dnub ġewwa fik li qed jifirdek minn Alla, mill-proxmu, mill-familja, minnek innifsek, mill-ħbib tiegħek, ammetti li s-supervja tiegħek, ammetti li għalejra tiegħek, ammetti li huwa nuqqas ta' kontroll tiegħek f'dak li inti tinsab fih. Ammettija tibqax titfalħtija barra minnek. Għax kif appena inti ħatirrealizza, allura hemmhekk ħatibda tagħmel verament il-mixja tal-penitenza. Ħatiskopri din il-grazzja. U biex Franġisku seta' skopri eżistiji din il-grazzja, kellu jgħaddi momenti jibsa. Kellu jgħaddi momenti ta' falliment, sejra l-gwerra biex isir nobli, ħajkwista titlu li jollih fis-soċjetà ma jfalli, jispiċċa prisoner of war, jgħaddi momenti traġiċi ta' trauma fil-ħajja tiegħu, ta' falliment, ta' diżappunti. Kif tista' jkun ta' din tu tgħid jiena qed nipprova nagħmel it-tajjeb, jiena qed nipprova naħdem aktar għall-familja, jiena qed nipprova nagħmel il-ġid, u kif nispiċċa f'dan momenti dejjem ibsa bil-kontrarju. Ara ftit mhux bil-fors, ma jista' kull mulej tikellmek, qed jgħidlek xi ħaġa, tgħidlek idħol fik innifsek. Forsi mhux dak li qed tipprova tagħtini int jiena rrid minn għandek. Però jiena rrid xi ħaġa oħra minn għandek, irrid li tagħtini dnub tiegħek, irrid li inti tikkonverti wara dawn l-istejjer ta' ħajtek. Jista' jkun li hemm il-grazzja tal-mulej li qed tajjat f'qalbek kif għajtet il-Madonna u tibqa' tajjat, penitenza, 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 konverżjoni. Jista' jkun dak li l-mulej qed jitlob fiċ-ċirkustanzi tal-ħajja tiegħek. Int min int hija. Tista' tkun saċerdoti li forsi taħdem ħafna Ġesu, però hemm xi ħaġa li missejra tajba. Twaħħalx il-parroċċjani, twaħħalx fl-isqof, twaħħalx f'ħabek is-saċerdoti. Ara l-mulej x'qed jgħidlek, jista' jkun qed jgħidlek maħbub tiegħi, ibni ta' qalbi, irridek titbiddel, tikkonverti, tagħmel penitenza f'dik l-erja tal-ministeru tal-ħajja tiegħek. U Franġisku eżistijaj jagħti widen ma jkun superf u jgħidilna hekk. Il-mulej nnifsu mexxini f'nofshom u jiena wrejt ħnina magħhom. Mela Franġisku jħalli l-mulej jara għal dar boħra, il-mulej tal-ili Franġisk il-grazzi nibda penitenza. Issa l-mulej nnifsu mexxini f'nofshom. Araw kif Franġisku għal-bnidem tal-ispirtu, għal-bnidem li jħalli l-mulej imexxih fil-ħajja tiegħu. Mhuwax aktar hu li qed imexxi l-istorja ta' ħajtu. Imma l-konverżjoni tiegħu tibda sseħħ meta jħalli l-Kristu li jibda jmexxih. U jieħdu f'nofshom propju hija inkonċepibbli li Kristu jieħdu f'nofs dawk in-nies li hu ma kienx iġerraħ. Issa inti jista' jkun li għandek il-lebrus fil-ħajja tiegħek. Il-lebrus f'ħajtek jista' jkunu persuni li inti ma ġġerrahomx, id-dera tagħhom kif jgħid Franġisku hija ta' min tistkerrahom. Ma tistax għalihom fil-ħajja tiegħek, tobodhom, kieku tista' taqlaħħom il-barra minn ħajtek, kieku tista' tisparixxihom minn fuq dell-art, kieku tista' daw n-nies qatt meżistew fil-ħajja tiegħek. U l-mulej jieħdok f'nofshom, il-mulej jieħdhom għandek, iridek tmur għandhom. Umanament jgħidini hija impossibbli dix iżinnata,
Però l-mulej hemmhekk se jitfek għażisija. Jekk tħallih imexxik fil-verità u jekk mhux int tmexxi l-istorja ta' ħajtek. Jekk l-ispiritwalità tiegħek mhix ġelu fuq il-kejk. Imma hija torta tal-lews tajba, hija bnina. Il-mulej se jieħdok iva għand dawk in-nies li iktar int tistmer għal dawk li inti dejquk. Il-mulej ħadni f'nofshom. Il-lebrus fil-ħajja tiegħek jistgħu jkunu persuni, però jistgħu jkunu ċirkustanzi li jien ma rridx inkun fiha.